L-Oppożizzjoni mhux taqbel u ħadita kontra r-rakkomandazzjoni tal-Ispeaker tal-Parlament illi quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika jitla jixhed il-Kummissarju tat-Taxxa dwar ir-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika George Hyzler fuq Rosianne Cutajar. Fil-bidu tas-seduta tal-Erbgħa wara nofsinhar, l-Ispeaker tal-Parlament Anġlu Farrugia għamel dikjarazzjoni fejn innota dak li ġara fil-jum tat-Tlieta fil-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari in kwistjoni fejn spjega kif il-Kumitat ma kienx hemm qbil dwar min għandu jitla jixhed dwar ir-rapport ta' Hyzler fuq Rosianne Cutajar. In-naħa tal-Gvern qablet illi waqt diskussjoni tar-rapport ta' George Hyzler għandu jitla jixhed il-Kummissarju tat-Taxxa, iżda l-Oppożizzjoni ma rridx dan u riedet illi jerġgħu jitilgħu jixhdu persuni oħra li diġà xedu quddiem Hyzler. L-Ispeaker saħaq li kien kostret jissospendi l-laqgħa fl-isfond tal-ajjat u anki f'mumenti minnhom il-membri tal-Kumitat irrikorrew għall-użu tal-kworum fil-plenarja. L-Ispeaker tal-Parlament qal li dan mhux il-mod kif titmexxa diskussjoni b'mod ċivili. Saħa illi huwa xorta se jipprova jlaqqa l-membri tal-Kumitat biex jintlaħaq qbil dwar kif għandu jipproċedi l-istess Kumitat dwar ir-rapport in kwistjoni. L-Ispeaker tal-Parlament qal li jrid ċertezza u mhux probabilità jekk id-deputata Rosianne Cutajar ħadetx flus f'senserija fuq xiri ta' proprjetà. Dan qalu fl-isfond li tnejn filgħaxija f'laqgħa oħra tal-Kumitat Parlamentari għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika. Il-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika George Hyzler saħaq illi mhuwiex ċert il Rosianne Cutajar ħadet flus f'senserija dwar xiri ta' proprjetà fl-imdina minn Jorgen Fenek. Mistoqsi mill-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield, Hyzler tkellem fuq probabilità u mhux ċertezza. Illum użajt il-kelma probabbli li ħadithom. Ġifieri jista' jkollu ma ħadithomx. M'intix ċert. Ħanejlek. Jiena qatt ma nista' nkun ċert sakemm ma jkunx hemm ammissjoni taf kif ammissjoni. Intant fl-aħħar jiem ukoll Charles Farrugia kiteb lill-Ispeaker fejn iddikjara li kien hu illi ħal flus f'senserija u mhux Rosianne Cutajar.